Il-Gvern se jkun qed iddaħħal l-Employability Index bilan li student li jkun se jidħol l-università ikun jaf ċans għandu jsib impjieg f'dak il-qasam li jkun qed jagħżel. Tkellem dwar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat f'intervista fuq One Radio. Jilli ddejjaqni huwa l-istudent jkun daħal f'kors mingħajr ma jkun jaf il-job prospects, jgħidlek kieku kont naf naħseb ma kontx naqsu dan il-kors. U għalhekk ħana daħlu l-Employability Index, jiġifieri ikun indiċi fejn inti ovvjament tażel kull kors kemm trid bla numerus clausus bla xejn dak tażel inti warinti. Imma ikollok gwida bil-persentaġġi pratikament, jiġifieri tgħidlek isma' min għażel dan il-kors u ħareġ minnu s-sena li għaddiet 50% minnhom sabu job. Meta kien qed jitkellem dwar ix-xogħol, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Gvern waqqaf kumpanniji li kienu jaħdmu bil-prekarjat u jieħdu kuntratti mingħand il-Gvern. Żvela wkoll li fil-jiem li ġejjin se titħabbar strateġija dwar il-prekarjat. Mistoqsi dwar il-kritika tal-Oppożizzjoni fuq l-ekonomija, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni ma tistax tkun kredibbli meta titkellem dwar l-ekonomija tal-pajjiż. Ma l-Oppożizzjoni xi kredibilità għandha? Oppożizzjoni li fallit il-partit tagħha stess. Oppożizzjoni li qas għandha flus biex itħallas il-ħaddiema tagħha stess. Oppożizzjoni illi kienu l-istess nies u għadhom l-istess nies, bl-istess suċuħ, bl-istess idejat, illi wasslu biex pajjiżna jkollu deficit ta' iktar minn 3%. Il-Prim Ministru sostna wkoll l-Oppożizzjoni mhijiex tifhem il-ħtiġijiet tan-nies. Il-mod ta' kif l-Oppożizzjoni hija maqtuwa minn man-nies huwa kif daħku bina meta ħabbarna illi ftehemna li ħajorħos il-prezz tal-petrol u l-prezz tal-fuel ħajibqa' l-istess sal-aħħar tas-sena. U bdew jgħidux gvern tat-2 cents u mhux gvern tat-2 cents. Ma jifhmux ir-realtà tal-inkwiet, tal-pensjonant li għandu karozza, taż-żagħżugħ li jmur l-università li għandu karozza wkoll, tal-ħaddiem tar-raġel tal-mara li joħorġu għax-xogħol. U li għalihom illi fl-aħħar tax-xahar jistennew l-aħbarijiet ta' filgħaxija, jippruvaw jittajmjaw li fl-aħħar tax-xahar jispiċċalhom il-petrol ħalli jmorru jimlew ma jmorrux insertaw bil-prezzola l-għada filgħodu. Dwar il-qasam tas-saħħa l-Prim Ministru Joseph Muscat qal li bħalissa l-Gvern qed jaħdem dwar il-mediċini, waiting list u ħin ta' stennija fl-emerġenza. Tkellem ukoll dwar l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Fisser kif l-aħħar ġimgħat iltaqa' ma' nies li qalulu li għalkemm seta' ma kienx imħajjar jivvota, illum huwa mottivat li jagħmel dan għaliex dan il-Gvern ħaqqu vot ta' fiduċja. Fil-fond ta' qalbkom. Taħsbu illi dal-Gvern b'dak li jagħmel għal pajjiż s'issa ma ħaqqux li toħroġ tivvota fl-24 ta' Mejju li ġej? Irrisponduha intom dik it-tweġiba bejnkom u berruħkom.